Il-ħobż Malti huwa l-aqwa ħobż tad-dinja. Fil-verità, biex tagħmel ħobża Maltija ma trid xejn. Ilma, dqiq, melħ u ħmira. Allura x'għandu speċjali? X'jagħmlu daqshekk tajjeb? X'jagħmlu jqarmeġ minn barra u artab minn ġewwa? Il-ħobż tal-Malti jiġi tajjeb għax tħallih 4 sigħat jistrieħ u tqelbu kull kwarta u bat minn hemmhekk iddaħlu fil-fond tal-ġebla. Jingħad li l-ewwel nies li qatt tużaw il-ħmira mal-ħobż kienu l-Eġizzjani. Bdew bluża ta' ħmira selvaġġa li iżda kienet tagħti riżultati differenti kull darba. Imma ta' dan sabu tarfu ukoll. Huma u jagħmlu l-ħobż kienu jerfgħu ftit aġina fil-ġemp li tkun iffermentat kif suppost. Imbagħad jibqgħu jużaw dik l-aġina u jħaltuha mal-kumplament. Waħda mill-kwalitajiet tal-ħobż tal-Malti hu li jibqa' tajjeb għal bosta ġranet. Bejnietna kif jibda jixxetta jiġi iktar tajjeb mixwi. U biex ma jintremix, dejjem tista' xxajbu u tagħmel pudina. Imma l-aktar mod popolari kif tittikel il-ħobża Maltija hija biż-żejt. Mela, dellek it-tadam. Billa fiż-żejt u l-ħalb. Naqra bżar u melħ, xi naqra ħabaq jew nanir, u mbagħad għidli x'għandu speċjali il-ħobż Malti.